ikunu nies illi għandhom per eżempju bejn 12 il-kilo żejjed u l-fuq milli jaraw huma, milli jħossu huma, tax aħna mhux ħanejdulhom, "Hi, inti biex tiġib il-BMI eżatt, trid tneħħi pereżempju 15-il kilo. Qabel ma tneħħi dawn 15-il kilo m'intix ħadd tkun happy, m'intix ħadd tkun healthy." Bullshit. Tajjeb, jiġifieri jiena ħobb ngħidlek, diment illi aħna nkunu f'peace, illi bih maħniex friskju, hija għażla tagħna, hija preferenza tagħna ta' kemm bejn wieħed u ieħor ħanimmiraw illi jkollna peace. Tajjeb, min qiegħed ovvjament friskju u naraw illi hemm ċertu perikli grazzi għal dak li jgħidulu il-waist to hip ratio, jiġifieri il-kobor tal-waist kumparat mal-patata, min ikun hemm ċertu perikli iwa ngħidulu isma' l-aħjar nagħmlu dan it-target partikolari, mhux bil-fors fi żmien jumej 3 ijiem ta' jista' jkun biżmien, imma biex saħħtek tkun tajba l-aħjar naslu għal dawn it-targets partikolari. Mill-bqija għal min ma jkunx fil-problemi hija għażla tagħna personali għal xiex ħanimmiraw waqt li persuna pereżempju tkun over the moon kif jgħidu bl-Ingliż tajjeb, jekk tkun size 14, hemm min jgħidlek jiena size 14, ma nħossniex li nkun għal-qalbi, ejja poġġwa dik il-kelma. Ħafna ħjar, naf kif jien, naf li kapaċi nkun pereżempju size 12, size 10, whatever, naħseb fibni. U l-insibu fil-fatt ikun illi grazzi għal daw l-exercises li nagħmlu aħna nifokaw l-aktar fuq toning, waqt illi il-miżin jitċaqlaq ta' tifmunix ħażin, imma ma jitċaqlaqx daqskemm wieħed ħajobsor, il-qisin jagħmlu bidla tremenda. Mela mhux ġast ir-riżultat tal-qisin ħajkun differenti, imma kif ħajtlu l-ħwejjeġ, kif bniedem ħajaraħ fil-mera, kif bniedem ħajħossu matul il-ġurnata ovvjament, ġifieri biex naraw kemm il-miżin mhuwiex l-indikatur ewlieni kif jgħidu bil-Malti tal-progress. Anzi jista' jkun l-ar wieħed għax dal-istess miżin jista' jkun ninteżenaw jien f'nofs salqa u mbagħad immur ninteżen id-dar bl-istess miżin itini riżultat totalment differenti. Anke jekk nitlasu l-ar wieħed jista' jkun ivarja differenti. Tajjeb ġifieri dal-miżin ma noqogħdux norbtu ħafna qalbna miegħu. Xi ħaġa sempliċi ħafna wkoll hija illi jekk jista' jkun naraw li nħallu madwar 3-4 sigħat bejn l-aħħar ikla. L-aħħar ikla qed ngħidu ta' mhux illi ħadd xi 4 ġewżiet qabel irqad, ma bejn l-aħħar ikla u s-sodda isibu relazzjoni illi sissa ma tantx hemm spjegazzjoni ċara tagħha illi hemm tendenza illi min jiekol ammonti kbar u jmur jorqod għandu aktar tendenza illi jiżviluppa traits illi bihom iwassal għall-obeżità. Ma nafx u hemm ħafna opinjonijiet fuqha fuq għalfejn din tiġri, però fost affarijiet li nista' nissoponi jien milli jgħidu li anke n-nies, meta nikol ikla naqra tqila ma norqodx sew. U kif semmejna diġà l-irqad, apparti li ħajtina s-saħħa l-għada l-enerġija l-għada, għandek min jgħidlek ukoll illi meta nikol ħafna fil-għaxija, speċjalment ikel illi ma jkunx l-aħjar jgħidula kif inhu, jgħidula kif inhi, hemm min illi l-għada jerġa' jqum bil-ġuħ. Allura nerġgħu nibdew dan iċ-ċiklu ta' erġa' bda kull. U kif semmejna kemm il-darba f'daw il-videos u anke fuq it-television, m'hawnx suġġeriment għar fl-opinjoni tiegħi fejn jidħol is-sistema ta' kif niklu milli wieħed jgħidlek kull spiss. Kull spiss. Mela dan parir ieħor tiegħi. Le tikolx spiss. Kull meta inti l-aktar komdu jew komda. U ħaniċċara di, ħaniftaħ naqra fuqha. Mela jekk jiena l-mod tal-kelma bħalissa qiegħed hawn, qed nagħmel dal-video u daqli l-alarm pereżempju, suppost niekol. M'hawnx min literalment skjaf tal-ħin. L-ewwel qabel kollox jiena ħanħossni anzjuż għax ngħid tara Madoff fidal-ħniena jiena qed nagħmel dal-video kif jista' jkun qed niekol ukoll, eċċetera. Mela il-fatt li inti ħadd ikol anke b'ċertu kważi ansjetà mhijiex tajba. Anke fejn jidħol id-digestion tal-ikel, ġifieri min ikun anzjuż fil-ħin tal-ikel, apparti li ma jħux pjaċir bih għax isek literalment inti qed tipprova tisforza biex tikol, tipprova tifoka fuq l-ikel qed taħseb fil-ħaġa, inkwitata, eċetera. Apparti minn hekk ukoll l-esperjenza tal-ikel meta aħna ħadna pjaċiru qed niffukaw fuq dak l-ikel li qed niklu iktar ħajimlina. Tajb ara kemm tajba. Mela jiena flok ma noqgħod ngħid pereżempju ħanikol kull satej, ħanikol kull 3 sigħat, ħanikol l-ikel tiegħi fl-aktar li nkun għall-kwiet. Issa l-kwiet jista' jkun meta mmur fil-karozza pereżempju, għall-kwiet jista' jkun meta niltaqa' mal-familja, għax l-aktar importanti
mhuwiex fiex ħin nikol l-ikel, imma li jiena nikol l-ammonti li għandi bżonn. Jiġifieri jekk l-istess ikel, ejja ngħidu għandi 4 platti qudiemi, l-4 platti tal-ġurnata. Dan nista' ngħid jiena kielt platt kull ftit sigħat, kull 4 sigħat, għal-mod tal-kelma, u mbagħad waqaft niekol. Jew inkella ħadd ftit minn kull platt u qatt nikolhom kull satej. Jew inkella qbad 2 platti minnhom u kilthom f'daqqa, 2 platti l-oħra kilthom aktar tard. It-total, il-kont huwa l-aktar illi jgħod. Tajjeb jiġifieri inti sib ħin l-aktar li huwa adattat għalik. U fuq parir ta' ħafna nies illi jgħiduli l-istess ħaġa, jekk inti pereżempju meta tqum filgħodu u tibda tnaqqar jew tiekol, ma tkunx trid tieqaf għax isek x'inhi l-kelma Maltija. Isek inti ftaħt naqra l-aptit, tajtu naqra ħjiel lil ġismek, imma trejjaqt biss, ma ntlejx. Allura hemm tendenza li dak li jkun jibqa' bl-aptit. Waqt li jekk pereżempju filgħodu